Il-prezz tal-petrol u diesel fl-aħħar jimreġa żdied din id-darba b'żieda drastika li tlaħħaq il-5 ċentesmi għal kull litru. Żieda li se tħalli impatt fuq il-familji Maltin u Għawċin imma wkoll fuq in-negozju u l-ispejjeż tal-operat tagħhom. Minkejja dan waqt il-programm tal-analiżi tal-Gazzetta fuq l-Istazzjon 1, il-preżentatur Manuel Mikallef u l-Ministru Joe Mizzi iddieħqu b'din is-sitwazzjoni. Imbagħad tgħidilna wkoll petrol u diesel ola biex jagħmel tajjeb għal deals jintnu. Ma nafx min kitbu r-rapport hawnhekk, imma insomma dissan il-Ministru Mizzi u nitkellmu naqra fuqha Ministru di. X'qed jgħidu hawnhekk. Kellek il-Ministru matlu xejn qollinna l-petrol u d-diesel issa. Olli għomna 5 cents. Fejta jifrina fej kolem xi problema. Enti tikollhom. Minkejja din iż-żieda u kontrarju għal dak li kien sar fil-passat, il-Gvern m'għamel l-ebda konferenza tal-aħbarijiet biex iħabbar dawn iż-żidiet, iżda ħabbarha biss bistqarrija.